Santo Lucia konvinċew bisħieħ u għelbu li l-Gudja United bl-iskor kbir ta' 4-0 bil-Luċan ikun diġa aċċertat imrebħa sa' tmiem l-ewwel taqsima e kif kienu vantaġġ ta' 3 goals. Santa Lucia fetħu l-iskor propju fl-ewwel periklu l-ħolq u fis-seba' minuta meta wara li rċieva minn cross mixxelluk ta' Alessio Piazza Alexa Merdia ma ttarsiqu mill-viċin tefa' u għamel l-iskor 4-0. Santa Lucia komplew jipressaw 6 minutu għala daqqa ta' ras tal-istess Alexa Mardia ġi salvat mingħajr wisq diffikultà mill-goalkeeper ta' Good United James Pisani. Kull ma jmur kompla d-dominju assolut tal-Luċjani u fis-16 il minuta rdupjaw l-iskor meta s-solitu Alexa Mardia avvanza tajjeb ċed cross fil-baxx li Alessio Piazza minn taħt il-lasta spara ġewwa u għamel l-iskor 2-2. Santa Lucia komplew jipproduċu l-isbaħ lob u Mannox jalob Fabien Santiago Moracci għadda tajjeb lejn Alessio Piazza li kellu xut tiegħu minn pożizzjoni ideali jiġi mdawwar f'corner bi bravura minn Pisani. Dan kien il-preludju għat-tielet gowl tal-Luċjani. Eżattament fil-45 minuta kien Daniel Letterby li kien fil-post it-tajjeb u mill-viċin tefa' l-ballun fix-xibka biex bekk il-Luċjani aċċertaw mir-rebħa tal-punti massimi sa tmiem l-ewwel 45 minuta. Ma ftuħ tat-tieni taqsim votat bħala l-BOV player tal-partita.